mhux teatru biss ngħidlek, meta tara l-settur kulturali u x'jonfoq fuq events illi jagħmlu 3 ijiem jonfoq ħafna flus biex jagħmilhom jiġirawhom ftit nies. Hemm wisq li qed jiġi prodott u allura qed tibqa' ġġib l-istess pool ta' nies u tintefqu ħafna flus fuq ftit nies jagħmluh u ftit nies jarawh. So tajt li baqa' ħafna x'isir, baqa' ħafna x'isir, x'sem tajna aħna. Naħseb li tajna sem f'sens tal-li għamilna teatru jinna fuq l-għana u ġew jarawh nies tal-għana fuq n-nassaba u forsi ġie jaraħ nies li soltu mhumiex theatre goers u raw teatru li fuq suġġetti li ħasbu li għax aħna again, dan huwa frott li għadna żgħar ħafna bħala nazzjon, bħala x'ismu, allura t-teatru tagħna dejjem segwa ċerti affarijiet li qed jiġru barra u sar fuq affarijiet tradizzjonali ħafna fis-sens ta' orajt għadna stejjer tagħna u kienna nies bħal Francis Abejjer u hekk, imma forsi ma kenniex il-fakultà li ħaj nagħmlu teatru kif qed ngħid jiena fuq il-boxing, fuq l-għana, fuq il-futbol, fuq għamilna diversi insomma, fuq għamilna wkoll dak li huwa naqra iktar patriottiku fuq is-7 Ġunju. So dik l-ekosistema nbidlet hemmhekk naħseb naqra mill-saħħa ta' Teatru Malta li qatt ma rid isir li Teatru Malta jikkompeti mas-settur privat li nagħmlu affarijiet li jista' jagħmilhom is-settur privat għax dik ikun żball, nispera li rnexxinna għax meta inti ta' pubblika tagħmilha dik naħseb illi ħażin nikkompetu mas-settur privat. Per eżempju ta' Eżempju mhux ħanamlu musical, mhux ħanġibu Le Miserablu tagħmlu Teatru Malta. Fim tikun żball. Għalfejn għax Le Miserablu għan jista' huwa kummerċjali fis-sens ta' għandek l-isem ta' Le Miserablu. Sekket tgħid li l-gvern jaqbad restorant ċejn u jiftaħ Malta, fim. Le aħna rridu nagħmlu affarijiet li huma b'xi mod groundbreaking inħobb ngħid fis-sens ta' li qed joħolqu ċertu lakuna li qed tgħin l-artisti jiżviluppaw permezz ta' daw il-proġetti imma li m'intix qed tikkompeti mas-settur privat.